Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ipprovda l-evidenza kollha li turi b'mod ċar kif qata kull ħlas pendenti mad-Dipartiment tat-Taxxa u li dan il-ħlas sar minn butu stess. Dan hekk kif Adrian Delija laqat talba li saritlu u ltaqa' mal-ġurnalisti ta' The Malta Independent on Sunday fejn bid-dokumenti fidu ta' prova li ma fadallu l-ebda ħlas jew penali pendenti. F'artiklu mill-editur David Lindsay jingħad b'mod ċar li din il-gazzetta issarat eżattament minn fejn ġew il-flus biex Adrian Delija ħallas il-pagamenti dovuti. Kienet provduta b'evidenza iswed fuq l-abjad minn records pubbliċi li juru kif il-fondi ġew mill-beħ ta' isma f'kumpaniji li Adrian Delija kellu sehem fihom qabel laħaq kap tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll minn beħ ta' proprjetà fis-Siġġiewi. Fost il-provi provduti minn Adrian Delija hemm dokument uffiċjali mid-Dipartiment tal-Inland Revenue li jikkonferma li ma fadallu l-ebda ħlas ta' taxxa jew bilanċi tal-FSS u SSC li huma pendenti. Adrian Delija provda wkoll dokumenti uffiċjali mill-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji li juru kif hu ddispona mill-isma tiegħu fi 3 kumpaniji. B'dawn id-dokumenti f'idejha, il-gazzetta tikkonferma li l-valur tal-isma huwa ferm ola mill-pagamenti li kellu dovuti. Dawn id-dokumenti jġibu fix-xejn l-insinwazzjonijiet tal-midja tal-Partit Laburista li Adrian Delija qed jaħrab milli jħallas dak dovut jew inkella li jagħmel użu minn xi fondi tal-Partit Nazzjonalista jew fondi minn attivitajiet illeċiti. Allegazzjonijiet li issa huma mgidba bi provi uffiċjali. Dan hekk kif Adrian Delija provda wkoll statements finanzjarji li juru li l-flus miġbuda minnu kienu daħlu fil-kont bankarju tiegħu mill-beħ tal-isma jew minn beħ ta' proprjetà. Id-dokumenti jikkonfermaw ukoll li Adrian Delija ma gidibx fid-dikjarazzjoni tal-assi tiegħu kif insinwat il-Midja Laburista fost l-oħrajn għaliex proprjetà li l-Partit Laburista qal li ma ġiex dikjarata fil-verità fuqha kien hemm kuntratt ta' beħ saħansitra minn qabel daħal fil-politika u għalhekk din ma baqgħetx tiegħu. Fil-konklużjoni ta' The Malta Independent on Sunday saħansitra jkun dikjarat li Adrian Delija ipprovda ferm iktar dokumenti u dettalji dwar is-sitwazzjoni finanzjarja tiegħu milli kien hemm bżonn u ferm iktar milli qatt tagħmel kwalunkwe politiku Malti ieħor.